Għall-ewwel darba ż-żona ta' Wied iż-Żurrieq fil-Qrendi tqabbdet man-Netwerk Nazzjonali ta' Drenaġġ ta' Żurrieq wara investiment ta' 3 miljun euro mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Għal snin twal, residenti u negozji fiż-żona kienu jiddependu fuq fosos privati għad-drenaġġ b'riskji ambjentali u inkonvenjenzi marbuta magħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja għal li l-proġett huwa parti mill-pjan ta' investiment nazzjonali tal-Korporazzjoni ta' 377 miljun euro għal 10 snin li ġejjin. Proġett li kien jinvolvi rising main ta' drenaġġ ta' ċirba 4 km fejn naraw id-drenaġġ għall-ewwel darba fl-istorja ta' Wied iż-Żurrieq imqabbad 100% man-netwerk ta' drenaġġ nazzjonali ġewwa ż-Żurrieq. Proġett li kien jinvolvi tqejjid ta' kejbis tal-elettriku, bini ta' pumping station ta' drenaġġ, tibdil tas servizzi tal-ilma kollha biex illum il-ġurnata issa Wied iż-Żurrieq għandha s-servizzi tal-ilma u drenaġġ ġodda. Fi żjara fuq il-post il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li l-proġett huwa investiment dirett biex is-sistema antika ta' fosos tiġi eliminata darba l dejjem. Qalet li l-proġett juri biċ-ċar l-impenn tal-Gvern għall-infrastruttura moderna u aktar robusta li tissalvagwardja l-widien, l-ilma tal-pjan u l-komunitajiet fil-waqt li twassal servizzi iktar sostenibbli lir-residenti. Il-proġett jifforma parti minn sforz nazzjonali USA biex jittiebu sistemi ta' drenaġġ f'Malta, jitnaqsu r-riski ta' tniġġis u jiġi żgurat li l-lokalitajiet kollha jibbenefikaw minn servizzi aktar affidabbli u li jħarsu l-ambjent.